L-erba filgħaxija l-pjazza tal-Parlament imtliet persuni jipprotestaw il-vot laħal gvern Laburista kontra d-drittijiet tal-poplu Malti Wawċi. Vot li jfisser li għaċ-ċittadin se tkun diffiċli ferm biex jitlob maġistrat jinvestiga legat korruzzjoni. Għal-bkartelluni b'messaġġ waħdieni, kabinet kompliċi mal-kriminali tfakkar kif il-gvern Laburista ma' kull vot li jieħu mhux qed jivvota biex iħares lil Maltin u Lawċin iżda qed jaħseb biex jagħti u jipproteġi lil membri Laburisti u oħrajn tal-qalba ħalli jinvolvu ruħhom fil-kriminalità bla ma ħadd iwaqqafhom. F'diskors li wettaq il-President Onorarju ta' Repubblika Robert Aquilina huwa fakkar kif bl-aġir tal-Labor qed naraw flusna stess itiru marrieħ. B'dan il-vot li ttieħed ma fisser xejn għajr membri parlamentari Laburisti li għandhom il-faħam miblul. Aquilina qal li minkejja dan l-aġir tal-Labor il-poplu mhux se jieqaf minn ġlieda tiegħu sabiex ikollu lura tmexxija li vvota lija fl-elezzjoni ġenerali. Preżenti fost in-nies fuq barra tal-Parlament kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien ma' deputati nazzjonalisti li naqdu mal-folla wara li ttieħed il-vot. Dan sabiex iwasslu l-messaġġ li huma wkoll mhux se jkunu qed iħallu kollox għaddej qisu xejn mhu xejn b'detriment għall poplu kollu. Intant indirizzat ukoll lil dawk preżenti il-President tar-Repubblika Vicky Anne Cremona fejn appellat biex wieħed jibqa' jiġġieled id-demokrazija quddiem dawk li jridu jxekkluha. U kien hawnhekk fejn fakret fl-importanza għall ġlieda favur pajjiżna.